Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis skuti, wasalna fit-tielet ħadd tal-Avvent, il-ħadd tal-ferħ. Għaliex tal-ferħ? Għax il-wasla ta' Ġesu waslet. Il-ferħ li rridu nsibu fil-qalb tagħna. Il-ferħ mhux li jiġi minn barra, imma l-ferħ li jagħtina Ġesu fil-qalb tagħna. Hekk illum il-liturġija tkellemna fuq dan il-ferħ li għandu jkollna fil-qalb tagħna. Għalhekk biex nippreparaw irwieħna sewwa għal din l-Ewkaristija li llum ser nagħmluha b'suffraġġju għar-Roħ Koli Butiċiċ Marija u Frenċu Kamilleri ejjew narfu ħtijietna, nitolbu dan il-Missier li tant jistennina b'imħabba biex jaħfrilna ħtijietna, nitolbuh jaħfrilna xi nuqqasijiet żgħar li stajna għamilna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti taf bliema fedeltà l-poplu tiegħek qiegħed jistenna l-festa tal-miliet. Atina nitolbuk li jseħħilna naslu għallena bla qies li nġarbu fit-twelid ta' Sidna u li bqalb ferħana niċċelebraw dejjem is-solennità qaddisa ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Sofonija. Għajjad bil-ferħ ta' qalbek bint Sion, Izrael samma leħnek, infex flena u ifraħ bħalbek kollha bint Ġerusalem. Neħħa l-mulej minn fuqek is-sentenza li kellek kontrik. Keċċa l-edewwa tiegħek. Is-Sultan ta' Izrael il-mulej u f'nofsok ma jkollokx iżjed ħsara minn xiex tibża. Dakinhar jgħidu lil Ġerusalem tibżax Sion, tħallix idek jintelqu. Il-mulej Alla tiegħek qiegħed f'nofsok, gwerrier li jsalva. Minħabba fik jitenna bena kbir, f'imħabtu jġeddek, jinfex minħabba fik fajat ta' ferħ, bħalli kieku f'jum il-festa. Il-kelma tal-mulej. Kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Izrael, kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Izrael. Alla, is-salvazzjoni tiegħi, jiena nittama ma jkollix mxiex nibża, għax qawwieti u għanjieti u l-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Izrael. Roddu ħajr lill-mulej sejħu ismu, għarfu lill-ġnuż bl-emejjel tiegħu x'għandru u ismu huwa Filoli. Kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Izrael. Għannu lill-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar. Ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbeż bil-ferħ, għanni, int li tammar f'Sion, għax kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Izrael. Kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Izrael. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lill-Filippin, ħuti, ifirħu dejjem fil-mulej. Nerġa' ngħidilkom ifirħu. Il-ħlewwa tagħkom ħajkunu jafuha l-bnedmin kollha. Il-mulej qorob. Tħabbtu raskom b'xejn, fit-talb kollu tagħkom itolbu u wuru lil Alla xi jkollkom bżonn u iżżu ħajr.
U slim ta' Alla, slim li jgħaddi kull mal-moħ jista' jifhem, iżommilkom qalbkom u moħħkom sħaħ fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. L-Ispirtu ta' Sidi il-mulej fuqi, għax il-mulej ikkonsagrani biex inwassal il-bċara tajba lill-fqajrejn. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien in-nies kienu jistaqsu lil Ġwanni u jgħidulu mela x'għandna nagħmlu? U hu kien iweġibhom. Min għandu żewġ ilbiesi jaqsam ma' min m'għandu xejn u min għandu xi jiekol jagħmel l-istess. Resqu wkoll xi pubblikani biex jitamdu għalulu mallem x'għandna nagħmlu aħna. U weġibhom tissikkaw lil ħadd biex jagħtikom taxxi iżjed milli jmiskom tieħdu. Staqsew ukoll xi soldati u qalulu u aħna x'għandna nagħmlu? U weġibhom tisirqu lil ħadd bit-teddid jew il-qerq tagħkom u kuntentaw ruħkom bil-paga li għandkom. Il-poplu kien qiegħed jistenna ħerqan u kulħadd kien jistaqsi lilu nnifsu dwar Ġwanni jekk kienx hu l-Messija. Għalhekk Ġwanni qabad u qal lil kulħadd jien ngħid għalija nammitkom bl-ilma, imma ġej wieħed aqwa minni li ma jissoqlix inħoll fili tal-qorq tiegħu. U jammitkom bl-Ispirtu Santu u n-nar. Il-midra fidu biex iderri l-qija u jiġbor il-qamħ fl-imħażen tiegħu. Imma t-tiben jaħarqu b'nar li ma jintefix. U b'ħafna twissijiet oħra kien ixandar lill-poplu l-bxara t-tajba. Il-kelma tal-mulej. Kikolli nsaqsi li l-nifsi l-ewwel, imma lilkom ukoll hekk għandi kurżità. X'inhu l-ferħ għalikom, x'inhu l-ferħ għalina? X'jiġikom f'moħħkom l-ewwel ħaġa? Il-ferħ x'inhu? Min fejn jiġi l-ferħ? Jiena qatt nirrifletti ftit fuq din il-ħaġa hekk. Il-ferħ huwa l-iktar ferħ li kelli ġa qalbi jiena meta ħassejtni maħbub. Meta ħassejt li xi ħadd vera iħobbni. Il-profeta Sofedija fl-ewwel lezzjoni araw kemm hu sabiħ ta' jgħidilna ngħidu bil-ferħ mhux għax ħajitwieled Ġesu dik ukoll, imma l-iktar ara kemm hu sabiħ Sofonija, din ma tantx naqrawha. Jgħid hekk min hu ferħan? Ġesu Alla hu ferħan għax ġej biex isalvana. U stess ferħan, alla volja salvazzjoni, tiswilu, li jitwielet ġoħar u jkun mislub fuq salib. Imma f'kuntent għax tant iħobbna li ġej biex isalvana. Iġifieri l-ferħ u hawnhekk il-qofol ta' kollox, fuq hawn ħaniprit kallum, il-ferħ huwa kemm aħna kapaċi inħobbu. L-om u l-missier meta huma ferħanin l-aktar. Meta
jitħabtu, jibnu d-dar, jitemaw lill-uliedhom, jedukawhom, jħossuhom ferħanin għax hemm l-imħabba. U Sofonija dan li qed jgħidilna ifirħu għax intom werted, intom Ġesu lest li jiġi għalikom fid-dinja u jmut għalikom. U dan huwa l-ferħ tat-tielet ħadd tal-Avvent. Meta jiena nħossni maħbub kif jien u mhux kif suppost inkun. Għax ħadd minna, inkluż jiena, mu kif suppost ikun qudiem Alla. Ħadd minna, kulħadd imċappas b'xi ħaġa, aħna bnedmin. Imma Alla jħobbna kif aħna. Imma jien meta ninduna li Alla jħobbni kif jien, kemm naġevol ruħi biex inħobbu lura? Dan il-profeta Sofonija. Għaliex in-nies kienet tmur għand Ġwanni? Kellhom it-tempju, kellhom tant qassisejn. Imma l-qassisejn kienu mimlijin bihom infushom. Il-qassisejn kienu jżommu lilhom infushom fiċ-ċentru tal-attenzjoni, kif qallhom Ġesu, ikkritikahom kemm il-darba Ġesu. Fuq l-ilbies li kienu jilbsu, fuq li jabbu lil kulħadd b'tabi hemm huma jżommu li għax l-umiltà kollox. San Ġwan, dan biex imorru jsibu l-San Ġwan kienu jimxu fid-deżert mili sħaħ. Mili sħaħ. Kellhom it-tempju imma kienu jmorru ħdejn Ġwanni għax f'Ġwanni raw il-vera mħabba. X'ser nagħmlu biex insalvaw qalhom? Ħanejdilkom tliet affarijiet ta' ħdejn Ġwanni ma marrux biss dawk li kienu jemmnu ta'. Marru l-Fariżej, marru dawk li kienu jiġbru t-taxxi, marru s-soldati Rumani li kienu pagani u kollha qallhom xi ħaġa. Imma l-aktar li qallhom fuq il-karità, jekk għandek żewġ tilbies jagħti waħda minnhom. San Franġiski jgħidilna ta' meta nagħtu aħna nirċievu. Għax meta nagħti nirċievi. Jekk għandek ikel żejjed għati mill-li għandek. Li jinkwetani jiena li qed ngħixu f'soċjetà u din tkaxkar anke lili ta' kultant. Li taħseb biss fil nakkumulaw il-ġid. Ħajjitna saret, jien ma nafx araw intom ta' jiena ma jekk inħossni kultant, għaddejjin traxnati biżejjed toħroġ tara n-nies kif insuqu aħna. Dil-ġimgħa kelli żewġ qassisin Taljani miegħu. U kont qed insuq jiena, ara jien kif bħal ninġar mill-kurrent. Għalli jien ma doffi, sa dan Taljan ta' Ruma. Għalli jien ma doffi kif issuqu intom hawn. Kulħadd traxnat. Laqqas paċenzja fit-traffic m'għandkom. Isna u m'għandniex mili kbar. M'għandniex mili kbar. Jiena naf mill-Italja jagħmel siegħu nofs karozza jew saħatejn karozza, 3 sigħat karozza biex imul għax-xogħol kuljum. U għaddejjien għax mimlijien irridu nakkumulaw kollox, irridu iktar xogħol, irridu iktar flus, ħsiebna biex ingezzu. Li tmur kontra il-Vanġelu. Il-problema tas-soċjetà tagħna mhumiex il-fqar ta' aħna kultant ngħidu il-fqar huma peace, problema huma min hu sinjur ta'. Il-problema huma mhix qed nikkritika lis-sinjuri ta' imma il-problema huma aħna li ma nafux naqsmu ma' ħadd ieħor. Ġibna ħajjitna stess ġirja waħda biex nakkumulaw. U għalhekk m'għandniex ferħ fil-qalb tagħna għax qatt ma aħna kuntenti b'dak li għandna. Kont f'pajjiż ta' missjoni milni xina, tfal m'għandhom xieklu, qas għandhom żarbhom f'saqajhom, daħqanejn iktar minni u m'għandhom xejn. Għax aħna m'aħniex kuntenti bli għandna. Dejjem irridu nakkumulaw, jisu l-aħħar tad-dinja ma jasal qatt. U iktar m'għandi iktar irrid. U dan ma jġibx ferħ fil-qalb tagħna. Dan ma jġibx ferħ fil-qalb tagħna. Għalhekk il-ferħ tal-milied jiena niftakarni meta kont żgħir is-sempliċità u ma għadniex nagħmilha din dejjem ta' nipprova nagħmilha li nieqaf quddiem il-grotta quddiem dak Ġesu u nibqa' bħalqi miftuħ quddiem dan il-bambin li twieled ġew maxtura
f'dik is-sempliċità kollha, r-re tar-rejiet. Dik is-sabiħ tal-milied li nirrealizzaw l-imħabba ta' dan Ġesu għalina, għax Alla jħobbna kif aħna. Aħna lill-Alla ma nistgħux innaqsulu ta' aħna nagħmel din l-ispjegazzjoni żgħira xi importanti. Aħna ngħidu noffendi lill-Alla bid-dnub. Lill-Alla ma nistax innoffendih ta' jew innaqqaslu xi ħaġa x'Allu perfett. Jekk jien bid-dnub lill-Alla naqqaslu xi ħaġa, mhux Alla. Għax huwa vulnerabbli, imma Alla ma tistax naqqaslu xejn. Ħalli nispjegalkom ta' x'jiġri. Dan bħal meta jien kieku għandi tifel jew għandi l-arusa jew il-mara u tieħu droga li jessaċ ma tagħmilli xejn. Imma jiena għax inħobba jew inħobb lil uliedi inweġġa. L-istess Alla. Alla meta jarana sejrin fit-triq il-ħażina jinkett għax iħobbna, mhux għax naqqasnilu xi ħaġa. Alla li ħalaqna ġbija tiegħu biex nerġgħu mmorru għandu għall-eternità u nilħqu l-milja tal-ferħ. Issa meta jiena nitwieled u nibda nitbiet minn dak iċ-ċirku li jerġa' jwassalni għand Alla, Alla jinketta xi ħobbni. Imma lil Alla ma qed noħodlu xejn. Jien nażel li nitbiet minnu u meta niġru wara affarijiet tad-dinja żejjed u nagħmlu l-iskop tagħna il-materja biss, hekk li jiġrilna ta' nitilfu dik il-paċi, dik is-serenità għax noħorġu minn dak id-dawl li jimlilna qalbna. Il-ferħ li tista' tagħti lil ħadd ieħor irid jiġi minn ġal-qalb tiegħek. Jiena lill-koppji meta nippreparaw ma' żwieġ hekk ngħidilhom. Taħsibx li r-raġel ħajtik il-ferħ kollu, laqqas il-mara ma ħadtik il-ferħ kollu. Inti tista' tagħti l-ferħ lil martek jew lil żewġek jekk int ferħana ġewwa fejk. Għax xi darba ħajonqsuk ir-raġel u xi darba ħatonqsuk il-mara x'aħna bnedmejn. Alla biss ma jonqosnix. Alla nagħmel x'nagħmel jiena nista' noffendih, nista' nidej, nista' nitbiet minnu għal 10 snin jibqa' jħobbok. U x'intmur tħabbadlu ħajftaħlek il-bib dejjem. Mhux ħajkun bniedem li ħajagħmel hekk ta'. Għax Alla huwa differenti mill-bniedem. Alla huwa differenti mill-bniedem. U għalhekk ngħidilkom jekk ma nsibux dan il-ferħ li qed jgħid il-Vanġelu llum, jien ma nistax nagħti l-ferħ tiegħi lil marti, lil żewġi, lil uliedi, għax mhux qiegħed hemm. Il-ferħ irid tkun f'qalbi l-ewwel, bħalma kienet Marija, eżempju ta' Marija, marret għand Eliżabetta, kienet pregnant b'Ġesu. Tagħta l-ferħ lil Eliżabetta mingħajr ma qalet xejn, għax kellha l-Ġesu f'qalba. Għax kellha dak il-ferħ ta' Alla f'qalba. U jekk aħna rridu nagħtu ferħ lil dawk ta' madwarna hekk ukoll irridu nkunu. Jekk dal-milied ma nsibux dak il-ferħ li ġej minn Alla, l-affarijiet tad-dinja ikaxkruna ta' u niġġieldu biex nkunu iktar sinjur, biex ikollni iktar flus, biex ikollni iktar ġid. Imma mbagħad issib dak in-nuqqas ta' paċi fil-qalb tiegħek, in-nuqqas ta' serenità, in-nuqqas ta' ferħ. Għax imbagħad tibda tweġġel lil ħadd ieħor, hawn tonqos il-karità. Tibda tara l-ħadd ieħor u tardi minn fuq kulħadd tromblu. Naslu biex iweġġew anke lil uliedna, lil marti, lil dawk li jħobbuna għal flus u għall egoiżmu tagħna. Għalhekk San Ġwan jgħidilhom dini l-imħabba biex timlew qalbkom bil-ferħ, iżhom mhux kollox għalikom, aqsmu ma' ħadd ieħor. Dan mhux qed ngħidlek biex tagħtu l-flus il-Knisja ta' jew biex tagħtu l-flus għall-karità, dak affarikom, araw kif tħossukom intom. Imma meta nagħtu aħna nirċievu u tagħti mhux biss flus, tista' tkun pereżempju fl-awtorità. Ikollok in-nies taħtek, kif iġġib ruħek, tabbużax minn din l-awtorità biex tieħu dak li trid jew biex tweġġa' lil ħadd ieħor. Għax dini l-imħabba tal-imħabba huwa dan li inti fejn tkun tgħix dak li int. Mhux nabbuża minn dak li jien biex nakkumula l-ġid, dak huwa ħażejn ta'. Non m'hemmx għalfejn ngħidu jiena. Huma l-affarijiet loġiċi li l-bniedem jgħid dan li mhux tiegħek ma mhux suppost jieħdu. Imma llum sirna
Għax għandna dil-mentalità ta' kumulu ta' flus, nagħmlu kollox. Nbiju l-affarijiet iktar għolji mill suppost, jekk jien dik xtrajta 10 euro sirt inbiħha 50 biex naqla mhux id-doppju laqqas it-tielet anke 5 darbit aktar, għax hekk tallimna s-soċjetà. U dan mhux sew, dan mhuwiex sew u ma jġibilniex ferħ fil-qalb. Iħoss li għandi ngħidu dan, għax huwa dmir tiegħi li ngħidu, jien ma rridx nidher quddiem Alla. Mhux għax jiena qassis, imma huwa dmir tagħna li ngħiduh lil xulxejn. Huwa dmir tagħna eżis ħutej. Ma jistax ikun li nibqgħu ngħixu f'soċjetà mdejqa, irrabjata, għax qatt m'aħna kuntenti. Qed nippriedka fit-tul tal-lum naf, imma tant huwa għażiż dan xi ħaġa li dan il-ferħ li ma narax l-ewliet anke fija kultant, tax niġi mkaxkar. Imma kemm jonqosna dan il-ferħ ta' Alla fil-qalb tagħna, li jagħtina l-paċi fil-familji tagħna, jagħtina s-serenità fil-ħajja tagħna. Ħani hawn ta' nitolbu lil Ġesu jtina dan il-ferħ li tkellem fuq il-profeti Sofonija. Dan Ġesu u nieqafaw b'din l-istorja żgħira. Rajt kurċifies bit-Taljan jgħidu Cristo del Sorriso, Kristu fuq is-salib u dan jiġbor kollox li qed illum. Bid-daħqa qed imut fuq is-salib bid-bissima mhux jiċċaċra, bid-bissima għaliex għax jaf li qed isalva lilek u lili dik il-vera mħabba. Qed ibati imma bid-bissima għax iħobbok. Għax qed jagħti ħajtu għalik u għalija. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Numu bil-ifa u flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħala s-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u s-sana bnidem. Salbuħ għalina bada taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuħ, fit-tielet jum għam minn belwiet skont il-kodba mqazza. U jiet fuq l-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu u lej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben u li huma qjum mweġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma midija waħda għal-maħfra tad-nubiet, nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja taż-żmien li ġej. U tieżis il-mulej ġej biex iġeddet u jimlina bil-ferħ. Nitolbuh biex nilqawh kif għamlu l-fqajrin ta' Iżrael fil-waqt li ngħixu fit-tama żgura li Alla tagħna ġej biex isalvana. Għalhekk ngħidulu mulej xerret fuqna il-ferħ tiegħek. Nitolbu biex l-insara jwiżnu lil xulxin fil-kuraġġ u fil-fidi fil-qawwa tiegħek li ġej biex issalvana nitolbu. Biex iż-żgħażagħ tagħna ifittxu l-ferħ veru tagħhom f'dak li jibnijhom bħala bnedmin u mhux fid-divertiment u l-pjaċir tal-mument nitolbu. Biex ikunu ta' għajnuna u ferħ għal kull min isofri minnu b'xi diżabilità jew għaddej minn xi problema nitolbu. Biex niksbu d-doni tal-paċenzja, tat-tama fl-istennija tiegħek u fir-relazzjonijiet ta' bejnietna nitolbu. U Alla missier tal-umli u tal-foqra int sejjaħt lill-bnedmin kollha biex jaqsmu l-paċi u l-ferħ tas-saltna tiegħek u rina t-tieba tiegħek u għatina qalb safja u ġeneruża bi Kristu Sidna.
itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missir li jista' kollox. Nitolbuk mulej li ma nonqsu qatt nofrulek bil-qima dan is-sakrifiċċju li beħ jiġġedded il-misteru għaddejs li intwaqqaft b'qawwa kbira isseħħ is-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tassew mulej missier għaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irrodulek ħaj bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-om verġni stennietu bl-akbar għoża. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u reħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitkejjew għall-misteru tat-twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u bla jeda ngħidu għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, s-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ogħla tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ogħla tas-smewiet. Għaddejs tassew int mulej inti lajn ta' kull qudusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex mirajħibati ħajl ħobs radlek il-ħajr birek qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kullu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi riġerat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll ġdan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċu kontana nitolbu lill ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Illum b'mod partikolari nitolbu għar-Ruħ Koli, Butiġiġ, Marija u Frenċu Kamilleri. Nitolbuk mulej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazza mal-la Marija, mar-raġel ta' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja.
għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Meta nsiru nafu li Ġesu jħobbna daqshekk, li Ġesu jħobbna b'din l-imħabba hekk kbira, għalhekk ejjew nitolbuh u ngħidu t-talba li għallim dibnu stess, it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek, ikun li trid int kif is-semek ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina illum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna, nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħi, la tħarisx neħtijietna, żars lej il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jien trid fija, li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu l-paċi lil ġulxin. Paċi magħkom, paċi magħkom, paċi magħkom. Il-ġisem fl-imkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nqarbnu bihom għal-ħajja ta' dejjem ammen. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjien dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem fl-imkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nqarbnu bihom għal-ħajja ta' dejjem ammen. الدم ta' Kristu ħasna.
Nirringrazzjawk Ġesu. Nitolbuk timlilna qalbna bil-ferħ veru tiegħek. Kun magħna fil-qalb tagħna biex meta mmorru niltaqgħu man-nies hemm barra ngħaddu dan il-ferħ tagħna anke ma ngħidu xejn imma ngħaddu dan il-ferħ li jkollna fil-qalb tagħna. Dik it-tbissima sinċira li tkun ġejja mill-paċi li taf tagħti int biss. Dan nitolbuk Ġesu. F'dan il-milied verament inħossu il-paċi, l-imħabba u s-serenità li jint biss taftati. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Nitolbu mlej il-ħnina tiegħek biex din l-għajnuna qaddisa li ħadna fis-sagrament tal-Ewkaristija neħilsu miħtijietna u nitħejjew tajjeb għal-festa li ġejja bi Kristu Sidna. Żewġ avviżi qsar qabel ma nmorru. Nfakrukom li kull nhar ta' Erba' u nhar ta' Sibt qegħdin ngħidu salmi fil-Kappella tal-Madonna fit-8:15 ta' filgħodu. Millum tibda n-novena tal-miliet u għalhekk matul din il-ġimgħa in-novena tkun fis-6:30 ta' filgħaxija. Is-siġra tal-Karità fuq ngħat element tinsab fuq l-artal tal-ġemp tistenna li tiġi mżejna boġġetti tal-ikel nitolbukom li tieħdu stilla u poġġi ħdejn is-siġra dak li ssib miktub. B'hekk dawk l-oġġetti jkunu nistgħu nqasmuhom lill-familji fil-bżonn f'dawn il-ġranet. Tista' wkoll toffri offerta ta' flus ta' 25 euro fil-qalb tal-Karità biex tagħti ikla li xi persuna. Bħal snin l-oħra s-santwarju ser joffri 100 ikla lil persuni fil-bżonn. Grazzi. Il-mulej ma'kom. Ibarikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Min qalbi nawguralkom il-ġurnata tajba.